Is-Soċjetà tal-Arti f'Malta qed tiċċelebra anniversarju importanti b'sensiela ta' kunċerti. Fosthom serata ta' mużika mill-pjanist u kompożitur Dominic Gallia. Se tkun serata ta' mużika jazz minn kompożituri lokali li żgur se jieħdu lill-udjenza fuq vjaġġ mill-isbaħ. Iżda se nħallu fidejn Dominic Gallia u d-direttur artistiku tas-Soċjetà Karl Fiorini biex jgħidulna aktar. Dan ħajkun kunċert parti minn proġetti kbar ta' sena qed jiċċelebra l-100 sena il-Malta Society of Arts ġo dal-post Palazzo della Sal. Ħandoqqu jazz music minn kompożituri Maltin. Hemm tliet affarijiet importanti fih. Waħda hija l-mużika ta' kompożituri li ħallewna li m'għadhomx magħna. Kommissjonijiet għal kompożituri kontemporanji u mużiċisti Maltin li għandhom għamlu suċċess internazzjonali, marru jistudjaw, għexu barra mal-pajjiż u reġgħu ġew lura Malta u qed jgħallmu u qed iħallu legat tal-mużika. Ġifieri dan qed biex ngħidlek naqbadhom kollha f'daqqa u nippreżenta kull xahar kunċert bbażat fuq dawn it-tlet elementi. Bħala kompożituri ħajkun hemm 5. Charles Sitigat li ħandoqqhom l-album li ħriġna sena l-oħra The Promise, minn The Legacy ta' Sami Gallia ta' dadi tiegħi, ħandoq xi ħaġa minn tiegħi wkoll u ħandoqqu waħda ta' Frank Camilleri l-Bibi u oħra ta' Val Valentia. Ħandoqqu format ta' trio, jien fuq il-pjanu, Joseph Camilleri fuq drums u Anthony Saliba fuq double bass. Bħala kanzunetti aħna wkoll nimprovizzaw. Is-sabiħu li tibnija l-improvizzazzjoni u tawwala mingħajr ma toqgħod iddur mal-lowża biex niftehmu. Ħandoqqu oħra wkoll ta' insertat tal-papa tiegħi u Saba Karl f'xi arkivji li għandhom hawn ta' mużika ilha xi 40 sena li di taf biha kelli kopja d-dar però qatt ma kont daqqejta u ħandoqquha waqt il-kunċert ukoll. Hawn ħafna following inħoss bħalissa Malta, speċjalment ħabba l-Jazz Festival, jattira ħafna udjenzi. Jiena dat tip ta' kunċert inħobbhom ħafna. Allora etik naqra stimolu biex tipprepara, tagħmel arranġamenti, tlaqqa n-nies, kun hemm naqra entużjażmu. Ili madwar 20 sena issa nirriċerka fuq mużika jazz Maltija. Ta' kompożituri ta' qabli speċjalment u ikun ħaqhom daw intuhom naqra ġieħ għax jekk ma noħdux ħsibhom aħna daw ħajintremaw u l-ġenerazzjoni ta' wara jnaqqas biss ikunu jafu bihom. Allura bis-saħħa hekk insertajt il-ħaqthom ftit jien ħafna l-ġenerazzjoni ta' missieri u naqri kbar minnu. Allura kemm nista' jkun jekk nara xi ħaġa valida artistikament fil-linja tal-jazz, tipprova tellaħħa fil-wiċċ. Ser ikun hemm kunċert fix-xahar. Ma' dawn il-kunċerti hemm ukoll marbuta masterclass, ġifieri kull mużiċist li jiena student, kull artista, jumejn wara il-kunċert tiegħu ser jagħti masterclass b'xejn fl-instrument u l-ġeneru tiegħu lill-studenti tal-mużika Maltin, jew mużiċisti li jistudjaw Malta, li qegħdin jgħixu Malta. Għal min jixtieq jattendi dawn il-kunċerti, nitolbu imur fuq is-sit tal-Malta Society of Arts, jew nkella fuq il-Facebook page tal-Soċjetà tal-Arti, jew nkella fuq il-Facebook page ta' din is-serje ta' kunċerti.